Siċċurilu ġew gradwaw diversi studenti fosthom podologisti, speech language pathologists, applied biomedical scientists u physiotherapists u s'issa għadhom bla xogħol. U bħala MHSA aħna konċernati minn din il-sitwazzjoni u nixtiequ nagħmlu daqsxejn pressure biex dawn jiġu impjegati. Bħala KSU ħriġna press release dalgħodu rigward li ninsabu diżappuntati li dawn l-istudenti nżammew fidlam rigward il-kwistjoni tax-xogħol tagħhom, nżammew fidlam rigward l-opportunitajiet li għandhom biex jaħdmu mal-gvern. Barra minn hekk l-istudenti kkuntattjawna li fejgħalulna li ppruvaw jikkomunikaw mal-Ministeru tal-Enerġija u s-Saħħa iżda min-naħa tal-Ministeru qatt ma ngħataw risposta. Nħeġġu lill-awtoritajiet konċernati biex propju jieħdu azzjoni rigward dan il-fattu li l-istudenti jgħidulhom x'ħajsir mill-futur tagħhom.